Charles Muscat ilu għal snin twal jirrappreżenta lill-Partit Laburista fl-Awstralja. Kull sena huwa jsur Malta biex iżomm kuntatt ħaj bejn iż-żewġ pajjiżi filwaqt li jżomm lill-Partit Laburista Malti infurmat bl-aħħar żviluppi fuq il-komunità. Matul is-snin bnejna relazzjonijiet eċċellenti kemm mal-Gvern Awstraljan u anke mal-Oppożizzjoni, ġifieri ma' kwalinkwa politiku u politiċi li hemm fl-Awstralja. U dan qed nagħmluh biex aħna wittu triq għal meta l-Partit Laburista jieħu l-Gvern u jew il-poplu jagħżel li jkollu l-Partit Laburista fil-Gvern. Ix-xogħol ta' Charles Muscat fl-Awstralja jinvolvi żjarat lill-komunità Maltija u jaħdem ma' politiċi Awstraljani. Minkejja d-distanza l-ħidma tal-Partit Laburista f'Malta xorta tibqa' tinteressa lil Maltin fl-Awstralja kif jistqar Muscat. Charles Muscat qal li żjara ta' Joseph Muscat fl-Awstralja ħallit impatt tajjeb dwar il-komunità Maltija fl-Awstralja u jgħid hekk. Qegħdin nikbru fl-età il-komunità Maltija qiegħda tonqos, ovvjament minħabba l-żmien li għaddej minn fuqna kollha. Però għadha komunità soda. Huwa qal li bil-potenzjal li hemm fil-komunità Maltija fl-Awstralja din tista' sservi ta' pont bejn l-Awstralja u l-pajjiżi tal-Mediterran.